Ġuża Bugeja għexet bejn l-1927 u l-1964. Ġuża Bugeja bint Mikiel u Carmena ni Vassallo twildet fir-Rabat ta' Malta nhar it-3 ta' Ottubru u ġiet imgħammda l-għada. Il-parrinijiet tagħha kienu Giovanni u Anna Bsajla u t-tieni isem tagħha kien Franġiska. Hija s-seba' fost 10 ulied. Sa minn xkunità kienet sinċira, ċajtira ħafna, tħobb tgħid is-sewwa u imħeġġa ħafna għat-tagħlim tad-duttrina. Hekk li ta' 4 snin u nofs il-kappillan ta' dak iż-żmien Monsinjur Buħaġar wara li stħarriġa ma' sħaba u għal 3 darbiet wieġbet tajjeb ħafna għataħħa li ħallija tagħmel l-ewwel tqarribina. Ġuża ħadet ukoll is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof u f'dik l-okkażjoni kellha x-xorti li minn qalba u b'ferħ kbir toffri bukkett fjuri lill-Isqof. Hija kienet dejjem lesta li tgħin lil ħadd ieħor. Fl-età ta' 13-il sena Ġuża kellha titlaq mill-iskola peress li l-għajnuna tagħha kienet meħtieġa minn missiera fix-xogħol tiegħu fl-Għeliqi. Hawnhekk Ġuża ħadmet b'mod volontarju u bil-ferħ. Hija dejjem sabet ħin biex tisma' il-quddiesa u tirċievi t-tqarribina ta' kuljum. Mill-età ta' 15-il sena hija sabet ukoll ħin għal meditazzjoni spiritwali ta' kuljum. Darba istess affermat li din l-użanza kienet żammita fi stat ta' grazzja sal-aħħar ta' ħajjitha. Ġuża kienet determinata li tibqa' xebba biex tħossha eqreb lejn il-maħbub magħżul tagħha Ġesu permezz tal-gwida ta' Marija Mqazza, l-om tagħha tas-sema. Huwa maħsub li ġurnata waħda meta kellha madwar 25 sena waqt li kienet qed taħdem waħedha fl-Għeliqi ta' missiera, rat ir-ras imqazza ta' Kristu qiegħed ibati. Din il-viżjoni tant impressjonata li talbet bil-ħerqa lil Kristu biex jippermetti li hi tesperjenza dan l-istess uġigħ f'rasha, imma b'tali mod li ħadd ma jinduna. Hija offriet id-dbatijiet tagħha bħala riparazzjoni għad-dnubiet ta' kulħadd. Minn dak il-waqt stess beda il-kalvarju tagħha ta' dbatija fuq din l-art. Dan matul l-aħħar 11-il sena ta' ħajjitha. Hija kienet titlob biex titħalla tgħix u tbati bil-paċenzja u bil-ferħ għall-imħabba ta' Kristu. Din l-istess imħabba ikkawżatilha li titlaq mingħajr twelida u temegra lejn il-Kanada biex hemm tgħin mod spiritwali lin-nies li kienu emigraw hemmhekk u anki iddawwar lura n-nies lejn Alla. Hija baqgħet 5 snin f'dak il-pajjiż u kellha taffaċċja diffikultajiet kbar, imma l-ħidma tagħha baqgħet tagħti l-frott. F'Jannar tas-sena 1962 Ġuża rritornat Malta minħabba li saħħitha marret għall-agħar. Hija qattet l-aħħar sentejn ta' ħajjitha tagħmel ħidma għal Alla, l-aktar fost il-morda, ix-xjuħ, it-tfal żgħar u tbati ferħana u sikta minħabba l-uġigħ f'rasha li kien kontinwu. Minkejja li l-mard dajjifa hija baqgħet ferrieħa sa mewta meta marret tissieħeb mal-ħallieq tagħha nhar is-Sibt 9 ta' Mejju tal-1964, dakinhar li hija stess kienet bassret madwar 4 xhur qabel. Matul il-ħajja tagħha ftit nies kienu jafu dwar Ġuża minħabba li hija dejjem kienet iżżomm il-bogħod mill-folol. Kull meta hija għamlet xi ħaġa fil-pubbliku, l-għan tagħha kien dejjem dak li tkun ta' eżempju tajjeb. L-uniku persuna li miegħu fetħet qalba b'mod kontinwu kien id-direttur spiritwali tagħha. Jingħad li dan tal-aħħar dejjem emmen fil-ħajja qaddisa li għexet din ix-xebba u b'mod partikolari
meta Ġuża fdat miegħu il-viżjoni li kellha tar-ras imqazza ta' Kristu. Anke meta xi kultant kellha tafda lil xi ħud minħuta, hija għamlet dan fuq il-parir ta' saċerdot li saħansitra issuġġerixxa li tikteb l-istorja tal-ħajja tagħha stess. Alla li qajjem lil dawk li huma umli f'qalbhom ippermetta li naraw xi sinjali li jiġdu l-qudusija ta' din ix-xebba. Pereżempju, ġisimha wara 2 u nofs midfun instab li ma kienx iddekompona u ħafna nies irrappurtaw li rċevew mingħand Alla il-favuri li kienu talbu bl-interċessjoni ta' Ġuża. Aktar dwar din ix-xebba li mietet bil-fwieħa tal-Qdusija. Din it-tfajla rabtija bl-isem ta' Ġuża Bugeja għexet ħajjita dbati fis-skiet u taħdem għal Alla l-aktar fost il-morda, ix-xjuħ u tfal. Minkejja li mietet fl-età żgħira ta' 37 sena, Ġuża Bugeja baqgħet maħbuba mill-poplu u ħafna nies fil-bżonn għadhom ifittxuha fit-talb tagħhom. Fil-ktieb tagħha diversi persuni stqarrew li bl-interċessjoni ta' Ġuża Bugeja għalaw xi grazzi minkejja li Ġuża ilha mejta mill-1964 il-każ għall-beatifikazzjoni tagħha għadu f'idejn il-papat. Oħt Ġuża, Silvja Bugeja, mara anzjana li għadha tgħix fid-dar fejn twildet u għexet Ġuża Bugeja stess, baqgħet bożża kbira iżżomm id-dar tagħha b'ħafna memorji toħta, tant li l-kamra tas-sodda għadha l-istess kif ħallietha Ġuża qabel ħalliet din id-dinja. Hija tgħid: din il-kamra tas-sodda ħallejtha l-istess kif ħallietha oħti. Din hija l-istess sodda li mietet fiha u dawn huma ħwejjeġ u affarijiet li kienet tuża oħti. Barra minn hekk, dan is-salib huwa ferm għażiż għalija għaliex huwa l-istess salib li żammet f'idejha fl-aħħar mumenti ta' ħajjitha. B'nostalġija tirrakkonta dwar it-tfulija tagħha u ta' oħta l-oħra fosthom ta' Ġuża, b'missiera dejjem tafu jaħdem u jbati fir-raba'. Bħal ħuta id-disa l-oħra, Ġuża kienet tfajla normali, tilab, toħroġ u tmur tajjeb ma' kulħadd, għalkemm fejn tidħol dutrina u knisja kienet dedikata ħafna, jiġifieri fejn jidħlu ħwejjeġ tar-ruħ. Oħta tgħid: minkejja li kienet tifla bħalna, fejn jidħlu ħwejjeġ tar-ruħ kellha ħeġġa kbira, tant kienet talmet id-dutrina li meta kienet għandha 4 snin u nofs, il-kappillan ta' dak iż-żmien Antonio Buħaġar wara li kien għamlilha l-eżami 3 darbiet kien ħalliha tagħmel l-ewwel tqarbina. B'ritratt kbir toħta f'idejha, Silvja tirrakkonta ftit dwar il-ħajja tagħha meta bdiet tikber. Hija tgħid li urietu b'bidjenza lil ġenituri tagħha, tant li għalkemm dejjem xtaqet tistudja biex issir għalliema, hija għażlet dak li xtaq missiera, ġifieri li tgħinu fix-xogħol qiebes tar-raba'. Oħta tgħid: ħadmet kemm felħet fir-raba', kienet taħdem u tgħid ir-rużarju. Fil-fatt kien waqt waħda minn dawn il-ġranet, eżattament fit-13 ta' April tas-sena 1953, li fl-għalqa rat il-wiċċ adorabbli ta' Sidna Ġesu Kristu, fatt li żammitu moħbi minn kulħadd sa ftit ġranet qabel mietet. Fil-fatt, Ġuża ftit li xejn kienet turi dak kollu li kienet tesperjenza tul ħajjitha, tant li anke meta ddeċidiet li temigra lejn il-Kanada biex tgħin fil-ġid spiritwali tal-Maltin imsifrin, kienet qalet li xtaqet temigra biex taqla x'tiekol. Oħta tgħid: kienet tagħmel kollox fis-silenzju, kien ikollha ħafna uġigħ ta' ras imma qatt ma qalet xejn u sa ftit qabel ma mietet baqgħet tqum kmieni għal qudies u meta reġgħet lura wara 4 snin il-Kanada reġgħet bdiet tmur l-għalqa qisu ma kellha xejn. Il-ħajja vera ta' Ġuża u t-takis li kienet tagħmel magħha nnifisha wara dik id-dera bix-xogħol qiebes tagħha li kienet toffrih kollu lil Ġesu bit-tpattija u l-ħidma fost l-aktar nies fil-bżonn
saru jafuh matul l-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha minn fom Ġuża stess. Oħta tajt, minn dejjem kienet titkellem biss mal-konfessur tagħha Patri Vincenz Galja u kien dejjem jgħidilha biex tikteb il-ħajja tagħha, iżda qatt ma xtaqet tiktibha f'ħajjitha u qaltilna dak kollu li għaddiet minnu ftit xhur qabel mietet bil-patt li l-istorja tagħha tinkiteb wara mewta. Oħta għandha diversi ritratti tal-funeral ta' oħta bil-poplu numerus waqt li jagħti l-aħħar tislima tiegħu. Tispjega li wara mewta bdew isibu ħafna xemat fuq il-qabar tagħha, min b'devozzjoni u min biex taqlalu xi grazzja. Fil-fatt, maż-żmien kienu ħafna persuni li bdew jersqu lejn oħta li hija il-promotur tagħha. Tirrakkonta wkoll kif in-nies bdew jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħha u l-grazzi li qalaw bl-interċessjoni ta' Ġuża Bugeja. Silvja, minn barra li tixtieq li aktar nies isiru jafu dwar il-ħajja eżemplari u ta' fidi kbira li kellha oħta, tixtieq ukoll minn qalba u tappella lil kulħadd jitlob biex issir il-volontà ta' Alla l-imbierek biex tinfetaħ il-kawża ta' Ġuża u jiżviluppaw dak kollu b'konnessjoni magħha skont ma tħabbar.